jasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum, grazzi għas-sem ta' Luke Vella, se nixħtu ħarsitna fuq diversi latinizmi fil-Malti marbuta ma' kuntesti reliġjużi. Ħafna kliem Malti ta' nisel sqalli bħal siġġu, ta' nisel Taljan bħal ġenitur u anki ta' nisel Ingliż bħal dish, fl-aħħar mill-aħħar ġej mill-Latin. Iżda hemm xi kliem jew espressjonijiet li daħlu fil-sienna direttament mill-Latin, aktarx minn kuntest reliġjuż. Dan għaliex it-talb, il-quddies u kull ma kellu x'jaqsam ma' reliġjon għal ħafna snin kien jingħad bil-Latin. Missirijietna sforz kemm ma kinux midħla tal-Latin, mhux l-ewwel darba li kienu jfarku dawn il-Latinizmi, b'konsegwenza li fil-sienna il-kliem kien jinbidel daqs tat-silma u jingħata bixra differenti biex idur sewwa lil sienhom. Ħanatikom ftit eżempji ta' kliem li oriġinarjament u ta' nisel Latin. Il-kelma paternoster ta' fuqha le? Dak bakkar mal-paternoster ngħidu għal xi ħadd li jqum kmieni qabel jisbaħ. Il-kelma paternoster bil-Latin tfisser missierna u appuntu tirreferi għat-talba tal-missierna. Dari, il-jum kien jibda bil-paternoster. Mal-4 ta' filgħodu kont tisma' 9 tokki biex tqum tirringrazzja lil mulej ta' għodwa ġdida u tmur għax-xogħol. Il-Maltin, għax huma wkoll nebbiexa fil-sienhom u femilhom, ġieli tismagħhom jgħidu b'mod sarkastiku: dak jisimgħu il-paternoster? Inħallikom taslu għalija waħedkom għal xiex ikunu qed jirreferu b'dan il-kumment nisrani Ingliżi. Kelma oħra popolari li daħlet dirett mill-Latin hija ċċomu. Dil-kelma li tfakkarni meta kont għadni żgħir, propju fi żmien il-primarja u s-sekondarja. Min jaf kemm il-darba rritornajt lura d-dar qisni l-ċċomu wara xi waqa' jew tnejn fuq il-ground ta' żrar tal-futbol. Kif ħafna minnkom tafu, l-ċċomu hija statwa, ġbija jew skultura ta' Ġesu Kristu bil-kuruna tax-xewk mimli demm. Diskorsna imma nużawha wkoll għal xi ħadd b'wiċċu mfarrak u b'ġismu mbiċċer. Mhux l-ewwel darba li tisma' lil min jgħid li qisu l-ċċomu jew ġabuha ċċomu bix-xeba li qala. Ġejja mill-frażi Latina ecce homo, dan hu l-bniedem li qala Ponzju Pilatu meta ppreżenta lil Kristu flaġellat. Tlaqna nisimgħu l-ewwel parti tar-rokna dwar il-Latinizmi fil-Malti marbuta ma' kuntest reliġjuż. Fit-taħdit Malti minkejja li saddew ħafna deċenni, kważi anke sa ngħidu snin sewwa mill-użu tal-Latin fit-taħdit anke f'ċertu professjonijiet nistgħu ngħidu inkluż anke mill-Knisja Kattolika, però dan kollu jidher li fit-taħdit tagħna xorta hemm xi tip ta' forom illi fir-reġistru ikollhom influenza kbira mill-lingwa Latina. Però ħafna drabi minkejja li ġew mill-Latin ikunu forom jew ngħidulhom taħsiriet mill-lingwa Latina. U waħda minnhom nistgħu ngħidu li f'dan is-sens il-Latin ukoll jiġi domnu għaliex il-kelma domnu li għandha referenza ta' tmiem u għadha nużawha f'ħafna ċirkostanzi dik il-persuna għalija domnu, jew dik is-sitwazzjoni għalija domnu ma rridx naf iktar biha. U dil-kelma domnu allura minn fejn ġejja? Jekk ikollna morru għat-tifsira diretta li hija ġejja mill-kelma domine fisser mulej u allura m'hemm l-ebda referenza għat-tifsira propja. Iżda hemm referenza diretta lejn is-sitwazzjoni. Għaliex propju kelma domnu li ġejja minn domine iżda ttieħdet aktarx minn talba jew minn responsorju, aħjar aktar milli talba, responsorju li kien jiġi reċitat jew kantat fil-funeral. Fl-aħħar biċċa l-parti tal-funeral qabel ma t-tebut jittieħed lejn iċ-ċimiterju li talba li tgħid libera me domine de morte eterna in die illa tremenda li tfisser eħlisni mullej mill-mewt ta' dejjem f'dak il-jum tal-biża'. U allura xorta hemm din ir-referenza ta' tmiem, ta' finale li għandek iċ-ċirkostanza, sitwazzjoni ta' funeral, iżda
minkejja dan aħna ħadna kelma domnu. La darba tkellmu fuq libera me domini ma sax ma nsemmix il-kelma libra li għadha tintuża ħafna meta nisimgħu speċjalment id-daq tal-niepen, id-daq tal-libra, hija l-mota funebra meta biex jgħaddi sinjali li miet xi ħadd minn dak ir-raħal jew minn dik il-belt, jew inkella jkun ħajjibda funeral, jew wasal il-kortiju tal-funeral qrib il-knisja jew ħiereġ ħajħalti. U allura tindaq propju dan in-nota din is-sinjal tal-libra. Minn din it-talba kollha minn dan ir-responsorju kollu hemm ukoll il-famuża frażi regna materna. Minn jaf kemm il-darba smajna x'inanna jew ġenituri jgħidu ejdi la regna materna. Ma dir-regna materna, l-famuża regna materna, u fejn hija. Il-propja kelma hija requiem aeternam, li hija propju it-talba jtolbu għal-mejtin kollha, requiem aeternam dona ej domini et lux perpetua lucet ej requiescat in pace. Amen. Dak li aħna jdu għatihom u lej il-mistrik ta' dejjem. U allura naraw kif minkejja li forsi il-mod kif ngħidu dawn il-kelmiet, dawn ħassarnieh b'xi mod jew ieħor għaliex tajjeb li ngħidu. Il-Maltin mhux neċessarjament kienu jifhmu dak li qed jitolbu dak li qed jgħidu iżda b'xi mod dawn it-tliet kelmiet baqgħu dawn it-tliet espressjonijiet baqgħu relatati anke ma' dan l-ambjent funebru u wkoll ma' l-esperjenza ta' tmiem. Fit-tieni rokna tal-programm se nkomplu nsemmu aktar kelmiet li daħlu fil-Malti mill-Latin. Ġieli wkoll insibu kelmiet li ma nkunux ħadnihom direttament mill-Latin għax ikunu diġà daħlu fit-Taljan jew fl-Isqalli u aħna nkunu ħadnihom minn hemm. Kultant, mhux dejjem nirrealizzaw li kelma li integrat faċilment fil-sienna tkun ġejja mill-Latin. Waħda minn dawn il-kelmiet hija lapsus, li ġejja mill-kelma identika Latina lapsus. Tfisser żelqa, jew waqa'. U għalhekk għadek tisma' lil min jgħidlek li kellu lapsus għax ikun żbalja f'xi ħaġa, aktarx sempliċi, jew għax ikun nesa xi ħaġa li s-soltu faċilment jiftakarha. Kelma oħra ta' oriġini Latina li bħal lapsus ma nbidlitx hija rebus. Primarjament tintuża meta jkun hemm ġenn, straġi, kaos u diżordni totali. Ngħidu kien hemm rebus sħiħ fis-swieq, hekk kif kulħadd beda jgħajjad u jeqleb l-affarijiet mal-art. U xi ngħidu wkoll għall-kelma eċċetera. Din ġejja mill-frażi Latina etc. U nużawha meta rridu nfissru li mal-lista li nkunu semmejna ikun hemm aktar affarijiet. Frażi oħra mill-Latin hija ad eternum. Mhux l-ewwel darba li f'diskorsna minflok il-frażi għal dejjem tisma' lil min jgħidlek li din l-istrateġija jew din logħba damet ad eternum. Dil-frażi tfakkarna wkoll fit-tedew liturġiku ta' xi festa jew tal-aħħar tas-sena li għal min mhux wisq dilettant 10 minuti kwarta ta' innu liturġiku jaf iħossom ad eternum. Il-kelma tedew ġejja mill-Latin tedeum laudamus, li fil-sienna spiċċat tqassret għal tedew. Huwa talba interattiva ta' tifħir u ħajr lill-Alla, li fih jalternaw iċ-ċelebrant u l-miġema. Oriġinarjament kien bil-Latin, imma llum issib ukoll tedewijiet bil-Malti. Minħabba li t-tedew kultant jiġi assoċjat mat-tul, fil-Malti il-kelma saret tintuża wkoll biex tesprimi tmiem pożittiv wara ħin twil ta' stennija. Fuq kollox, dal-kliem li qed insemmu fil-programm huwa xhieda oħra lil-Latin minkejja li llum m'għadux produttiv u jitqies bħala lingwa mejta, xorta waħda influwenza l-Malti u għadu jħalli impatt fil-vokabularju tagħna. Tlaqna nkomplu nisimgħu lil Luke Vella bit-tieni parti tar-rokna tiegħu dwar l-etimoloġija ta' diversi kliem minn kuntest reliġjuż li ġej mill-Latin. U bħalma rajna kelmiet bħal domnu, libra u anka regna materna, hemm espressjonijiet oħrajn ukoll, kelmiet oħrajn li ttieħdu wkoll mill-Latin, ħafna drabi li ttieħdu minn riti liturġiċi fil-Knisja jew anke reċitar ta' talb personali. Illi kienu anka jintużaw biex jesprimu xi ħaġa bombastika, jesprimu xi ħaġa kbira, u anka nżommu frasna li ħafna mit-tifsiriet in-nies minn kelli jgħiduhom ma kinux jifhmu eżatti x'qed jgħidu. Kelma minnhom hija kelma oħra hija nobis.
Aħna ngħidu ala waħda nobis, jew taħ waħda nobis. Fil-verità l-kelma nobis tfisser sempliċement għalina. Għalina, miserere nobis, ħenna lina f'dal każ. Li m'għandax taqsam xejn mal-kuntest li nużaw għallum, li ta' kważi iperbole, kważi ta' esagerazzjoni, iżda biex noħorġu dan l-element nużaw dawn il-kelmiet b'mod naturali għall-aħħar. Kelma oħra viċin anke li nużawha flok nobis ġinidu għala waħda tal-Beati Pawli, eżempju. Issa Beati Pawli, apparti li wkoll kienet tinstab f'waħda mill-litanija, hija waħda fil-litaniji tal-qaddisin, fil-litanija tal-qaddisin, però ma nistgħux ukoll ma nsemmux anke li storikament il-Beati Pawli kienet setta fis-Qallija, però hemm ukoll kodba u pubblikazzjonijiet li jgħidu li din is-setta wkoll aktarx kienet ukoll tinsab f'Malta. Li llum jekk ikun qed iddeskrivu dis-setta kienet qisha setta mafjuża, kienet kważi l-mafja. Kelma oħra li għadha tintuża b'mod sabiħ ħafna hija kelma bużillis. U dil-kelma bużillis minn fejn ġejja? Hija kelma li ġejja fil-verità mill-Latin ukoll in diebus illis, li sempliċement tfisser f'dawk il-ġranet. U propri din il-kelma f'dawk il-ġranet din il-frażi insibuha fl-Evanġelji. Iżda partikolarment jekk nġib eżempju San Luqa kapitlu 2 versu 1. San Luqa it-tieni kapitlu jibda dan il-vers factum est autem in diebus illis exit edictum a Cesare Augusto. Illi sempliċement tfisser diebu f'dawk il-ġranet. Iżda l-Maltin ovvjament minn dak li kienu jisimgħu kienu jgħidu in diebus illis u nista' nimmaġina anke b'mod like ħafna fejn kienu joħorġu jiena nimmaġinhom sallum il-ġurnata li timmaġina tħarġet minn xi gażini, jkunu semgħu l-quddies ħarġu u b'xi mod tkun ħarġet b'dan mod b'mod sabiħ ħafna. Hemm iktar kelmiet fosthom anke famuża Regina Prophettorum. Jaf kemm darba smajna dik Regina Prophettorum tara kif ħadd profitta mis-sitwazzjoni ta' profitta ruħha minn dak li tkun. Iżda din l-espressjoni ħelwa ngħidilha li wkoll ittieħdet minn talb bil-Latin propju mill-litanija Lawretana, mill-litanija tal-Madonna, illi sal-ġurnata tal-lum għadek issib ħafna minnhom anzjani illi għadhom jgħidu din il-litanija bil-Latin, is-sens propju tagħha ġej minn Regina Prophetarum li tfisser xejn iktar jew xejn inqas minn sempliċement sultana tal-profeti. Illi minn hemmhekk il-Maltin ġabwa Regina Prophettorum jew Regina Prophetarum biex jirreferu għal persuna li tapprofetta ruħha minn dik is-sitwazzjoni. Tasbu biswit il-ronfon kif tbatti ix-xemx sajfija daqet